kif l-istorja ġiet magħluqa u l-istorbjum tal-askil ħallejt ta' tarbija l-ħajja donna bdiet ser tarani għal dak li maħmura tal-kull fil-għodu nħares fajnek u dejja jirkodu nimxu l-modija fejn ninsew kull ġil se nkun qed nistennik kull sekonda ndara ġurnata ndur ma' nafsi nsik ħares trid fajnejja sibt il-melodija u ktibta bil-bisima fir-rima se nsemmik ħatkun taf kemm sirt naħseb fik jana la jana ħaj ħatkun taf kemm sirt naħseb fik jana la jana ħaj ħatkun taf kemm sirt naħseb Bħatta l-jun il-kelma ġiri u jien il-vapur memx ħin mitluf bikna la it-truf sernix għanix l-ummut mattija xinelbu il-mistrija għaw minn imħabba u batija ċant miħer biss il-lejla simkun et nistennik kull sekonda ndara ġurnata ndur ma' nafsi nsik ħares trid fajnejja sibt il-melodija fir-rima ħasen semmik ħatkun taf kemm sirt naħseb fik jana la jana ħaj ħatkun taf kemm sirt naħseb fik jana la jana ħaj ħatkun taf kemm sirt naħseb fik u mal-mura ta' kull flaxija ħares lejk waqt intiffa fina għaw se nkun nistennik naħseb fik Grazie.